Mis-sena d-dieħla l-kunsilli lokali u dawk reġjonali ser jaraw żieda tal-fuq minn 2,5 miljun euro fuq in-nefqa allokata għalihom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, is-segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis għalli permezz tal-budget imressaq se jiġu introdotti skemi li permezz tagħhom numru ta' persuni se jiġu assessjati mal-kunsilli reġjonali bil-għan li dawn ikomplu jissaħħu. Dan il-gvern kompla saħħaħ il-kunsilli lokali għax dan huwa gvern li jemmen fil-kunsilli lokali u wkoll żidna l-allokazzjoni, żidna wkoll flus lill-kunsilli lokali bżieda ta' punt 2.5 miljun lill-kunsilli lokali biex verament lill-kunsilli lokali nagħmluhom kunsilli gvern lokali ta' eċċellenza. Is-segretarju parlamentari Parnis spjega li se jiddaħħlu wkoll diversi smart bins li awtomatikament meta jimtlew jintbagħtu messaġġi lil min jieħu ħsiebhom biex dan jiġi jbattalhom. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet kellem is-segretarju parlamentari għall-ippjanar u s-suq tal-proprjetà Krista Ġus fejn spjega kif mhux biss reġgħet iġġedded l-iskema tal-first time buyers iżda tintwesset sa 175,000 euro biex speċjalment il-koppji żgħażagħ ser jifrankaw sa 6,500 euro mit-taxxa tal-boll. U qed naraw ukoll li dawk iż-żgħażagħ li ħafna minnhom isibu diffikultà li jsibu l-10% down payment, it-10%. Qed ngħidu li bħala gvern ser inkunu qed nisilfuhom 17,500 li jitħallsu fuq perjodu ta' 15-il sena mingħajr interessi. Tneddit ukoll miżura ta' tnaqqis ta' ħlas tat-taxxa ċessjonijiet fuq artijiet biex mhux biss jiġu salvagwardjati l-interessi tal-koppji żgħażagħ li qed jixtru iżda wkoll il min ikun bih id-dar tiegħu għall-iżvilupp. Hawn sar tnaqqis minn 25% għal 15% fuq l-ewwel 100,000 euro għal kull profitt li jsir minn fuq iċ-ċessjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.